Rajn Zammiet ta' 26 sena li jajx il-gżira inżamm arrestat wara l orti, miex li bl-involvimenti għaw fl-allegat kas ta' swad brutali minn grupp ta' Bouncer Spaceville. Il-prosekuzzjoni immexxija mill ispettur Brain Xwireb fl-imkien ma' avokati fl-uffiċju tal-avokat ġenerali Etienne Savona u Giuliana Magroconti spiegat li wara il-filmat li xandar online bdiet investigazzjoni mill-polizija u l-imputat ġi identifikat minn dan l-istess filmat il-ħamis inħareċ mandat tarrest fil-konfront tal-akkużat u ġi arrestat il-ġemma fil ħodum Dan il-filmat tal każ imsem mim il-prosekuzzjoni ħareċ fu port il-la Vimolta li allegatament it fl aħħar lejl tas-sena l-ohra fejn juri ħames tirġi li u jisawtu l vitma brutalment inkluz boġġet simli għall-embuba. L-avukat Difensur Dr. Hermin Mula talab għal ħelsin mill arrest tal-imputat iżda il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba il-gravità tal-kas u anke minħabba li jemxida pajzana li għadhom iridu jiġdu fostom dak li ġibet il-filmat u anke il-vitma innifsu. L-imputat li li ma jaħdimx u li għandu kondotta nadifa u iġab muxħati għall-akkużi mil-ġuba kontriħ fl aħħar tas seduta wara l maġistrat tal-assa ċaħat il-talba għal-ħelsim mill-arrest l-akkużat infaqajik piflawla. Zammit Arizona li tressa l-orti brabta maddan il-kas wara li l-ħamijs tressa Rialt Grejavi Albanis 20 sena, -u istat, ta' 21 sena li kol inżamm restat fil-facilita korrettiva ta' Kordin.